Iffirmati żewġ ftehmiet bejn il-Kummissjoni Maltija tal-Films, Heritage Malta u l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu li għandhom lan li jippromovu lil Malta bħala destinazzjoni għall-films. Il-ftehmiet ġew iffirmati fi tmiem konferenza li saret fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt bis-sem ta' aktar minn 300 parteċipant lokali u internazzjonali bħala parti mill-Mediterrane Film Festival. Permezz ta' dan il-ftehim, it-tliet entitajiet se jisploraw il-possibilità li appoġġjaw il-produzzjoni ta' films jew sensili televiżivi li jiffokaw fuq epoki storiċi u preistoriċi ewlenin. Martin Kaff, wieħed mill-parteċipanti, spjega l-vantaġġi tal-screen tourism u kif dejjem ġab aspetti pożittivi kemm għall-pajjiż u kemm għan-nies fid-dinja tax-xogħol. So it's about how you then take a tourism product inspired by a film or television show, create new and interesting ways for local artisans, local restaurants, local hotels to participate in the development of a project, and then stimulate tourism growth to go way beyond the area where the film was made. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grech fakkar kif dawn fl-aħħar 7 snin inġibdu madwar 150 produzzjoni differenti f'Malta li b'kollox nefqu l-fuq 9 biljun euro. Tkellem ukoll dwar l-importanza li nippromuovu l-istorja ta' Malta biex isservi ta' kalamita għal produzzjonijiet barranin. U nemmen li feature film jew TV series ikun ta' interess kbir għal pajjiżna mhux biex noħolqu l-jobs għal Maltin u l-Awċin, imma nġibu aktar turisti, Malta tkun on the big screen mad-dinja kollha. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo qal li l-screen tourism huwa fenomenu li qed jikber f'Malta. Żied jgħid li l-istatistika tindika li 3% tat-turisti jattribwixxu films miġbuda f'Malta bħala l-fattur li waslithom biex jażlu lil Malta bħala destinazzjoni tagħhom. Sostna li dan ifisser li 90,000 turist kull sena jiġu attirati lejn Malta grazzi għal films miġbuda fil-Gżejjer Maltin.